Il-kap nazzjonalista Adrian Delija uża l-intervent tiegħu fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista sabiex bl-istess ton negattiv ta' Simon Busuttil kritika il-ħidma tal-gvern. Fost il-kritika, Delija allega li l-gvern tilef il-qalb soċjali tiegħu hekk kif skontu il-gvern mu jagħmel xejn dwar il-faqar f'pajjiżna. Il-gvern qal ħajjeradika il-faqar m'għamel xejn minn dan. Din id-dikjarazzjoni tal-kap tal-Oppożizzjoni stunat sew mal-istatistika tal-Eurostat meta f'waħda mill-istatistiċi tagħha innutat li bħalissa Malta għandha lanqas rata ta' faqar mill-2003 l-hawn. Iċ-ċifri juru li fl-2017 il-persuni f'riskju ta' faqar naqas b'aktar minn 16,000 meta mqabbel mal-2014. L-istatistika turi wkoll li dawk imċaħda mill-aktar affarijiet bażiċi naqsu b'aktar minn nofs u l-Eurostat ikklassifikat lil pajjiżna fost lanqas 4 pajjiżi b'dan it-tip ta' faqar. Fl-intervent tiegħu Delija kien skorrett ukoll dwar il-prezzijiet tal-fuel u approva jpinġi sitwazzjoni fejn Malta nħallsu fost l-ogħla prezzijiet tal-fuel meta fir-realtà statistika tal-Kummissjoni Ewropea din il-ġimgħa indikat li bħalissa hemm total ta' 15-il pajjiż ieħor bi prezzijiet ta' fuel ogħla minn ta' Malta. Fid-diskors tiegħu Delija attakka wkoll l-investiment ta' 200 miljun mill-privat li se jagħtu ħajja mill-ġdid lil San Luqa, Karen Grek u l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex, kif ukoll attakka lill-investiment ta' 700 miljun li qed isir fit-toroq kollha ta' pajjiżna, it-trasport b'xejn għat-tfal kollha tal-iskola u maqdar ukoll ir-roħs fil-prezzijiet tal-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Dan kompla jikkonferma kif il-mod ġdid ta' Adrian Delija mhu ġdid xejn u n-negattività li qed toħroġ minn fommu hija identika għal dik ta' Simon Busuttil.